Il-Moviment Graffiti talab lill-Arċisqof ta' Malta jirtira deċiżjoni li jirrinunzja kontroll fuq artijiet fgħodex li jistgħu jiġu żviluppati u li jħalli familji jibta' fuqhom senduqhom, hekk kif jispiċċaw jitilfu darhom li tinsab fuq l-artijiet in kwistjoni. B'kartelluni li jaqraw ir-rajta fana fħall l-pub, tradiena u referenzi li l-Arċisqof bih l-interessi tan-nies għal 200,000 euro, numru ta' nies inġabru quddiem il-Kurja fil-Florjana u rew l-għadab tagħhom għad-deċiżjoni tal-Arċisqof Monsinjur Charles Scicluna. Il-kwistjoni dur fuq deċiżjoni li ħal-Arċisqof fl-2017 meta tneħħa minn qassis minn ir-rettur tal-Abbazja di Sant'Antonio delle Navarra, fondazzjoni li tikkontrolla u tamministra l-artijiet. Fil-fatt, numru ta' snin ilu il-familja Stanjo Navarra li għad trid tipprova kif din l-artija tagħha, flimkien mal-eks maġistrat Dennis Montebello u l-avukat Carmel Gallia ħallsu lill-Arċidjoċesi Maltija 200,000 euro biex il-Kurja titlaq il-kontroll minn fuq il-fondazzjoni u din tiġi fidejn il-kumpanija Caravan. Dan wara kawża ta' aktar minn 20 sena fil-qorti bejn il-Kurja u l-kumpanija ta' Stanjo Navarra. Illum din il-fondazzjoni kontrolla l-avukat Patrick Valentino fuq l-għażla tal-familja ta' Stanjo Navarra. Issa li l-Arċidjoċesi maċ għandha kontroll ta' din il-medda ta' art, persuni li jgħixu fuq l-art u bdiewa fost oħrajn jinsabu friskju li tilfu l-art tagħhom li ilhom jgħixu fuqha jew jaħdmuhom. Fis-stqarrija tal-Kurja fl-istess jum tal-protesta, l-Arċidjoċesi ta' Malta qalet li ma setex tkun taf minn qabel dwar deċiżjoni tal-Aġenzija tar-Reġistru tal-Artijiet meħuda fl-2019 li waslet biex jiġu rreġistrati artijiet fgħodex bil-konsegwenza li numru ta' residenti huma inċerti dwar it-titlu legali ta' darhom. Il-Knisja mbagħad ikkonfermat li rċeviet is-somma ta' 200,000 euro biex jiġu onorati l-obbligi reliġjużi fosthom ċelebrazzjoni ta' Qudies. Dawn l-obbligi huma marbuta mal-Fondazzjoni Abbazja San Antonio delle Navarra. L-Arċidjoċesi temmet tappella sabiex tinstab soluzzjoni ġusta u raġonevoli. Intant meta xahar ilu l-Arċisqof tela jixhed f'kawża li l-għan tagħha hija li twassal sabiex l-artijiet jiġu reġistrati mal-kumpanija Caravan, Monsinjur Scicluna sostna li hu ma kienx jaf li l-artijiet in kwistjoni se jiġu żviluppati qabel hu rinunzja l-kontroll għal ħlas ta' 200,000 euro. Barra l-qorti ta' Għawdex fejn oriġinarjament l-Arċisqof ma rridx jitla' jixhed fuq il-pedana tax-xhieda fl-awla iżda ried jixhed permezz ta' video conferencing, Monsinjur Scicluna kien imdawwar mill-Pulizija u uffiċjali tas-sigurtà.